Ir-reputazzjoni u l-istabbiltà ta' pajjiżna hemm bżonn li jerġgħu jissaħħu. Malta trid tkun kommessa għal standards trasparenti, etiċi u professjonali. Għalhekk għandha titwettaq ir-riforma neċessarja min-naħa tal-Gvern. Sentiment li joħroġ mill-proposti li qed tressaq il-Kamra tal-Kummerċ hekk kif ippreżentat dawn l-istess proposti dwar il-governanza lill-Prim Ministru Robert Abela. Il-Kamra tal-Kummerċ issostni li l-pajjiż ma jistax jistenna li esperjenza rati tajbin ta' tkabbir ekonomiku u l-istabbilta fit-tul mingħajr tmexxija tajba. Dan fl-istess ħin li n-negozji ma jistgħux jirnexxu mingħajr stabbilta ekonomika. Il-Kamra tal-Kummerċ kif konsistentament għamlet minn mindu kienu żvelati rivelazzjonijiet fil-Panama Papers qed tkompli tinsisti fuq iż-żamma inekwivoka ta' 3 pilastri ewlenin ta' governanza tajba, ir-responsabbiltà, it-trasparenza u s-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Għal din ir-raġuni il-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi li jkunu diskussi diversi punti meqjusa kruċjali matul l-ewwel mitjum tal-Prim Ministru Robert Abela. Fosthom li l-Ministru ġdid għal governanza tajba għandu jiżgura standards fil-karigi pubbliċi, jippromovi tmexxija tajba filwaqt li jiġu implementati dawk ir-riformi li fil-preżent pajjiżna għandu bżonn. Il-Prim Ministru għandu jindirizza it-tħassib u l-allegazzjonijiet li jkonċernaw kontratti maġġuri li ġew iffirmati jew daħlu f'dawn l-aħħar 7 snin. Jekk ikun hemm biżżejjed provi li jiġġustifikaw aktar investigazzjonijiet dwarhom, dawn għandhom ikunu ħilsa minn kull interferenza politika u għalhekk jiġu konklużi b'mod mill-aktar prattiku. Ħaġa oħra li għandha ssir hija li tiġi sospiża b'mod temporanju l-iskema tal-beħ tal-passaporti, dan sabiex ikun assigurat li titwettaq kull investigazzjoni meħtieġa. Finalment għandha titwettaq valutazzjoni tal-mod kif għandhom jinħatru pożizzjonijiet ta' importanza nazzjonali bħall-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija.